Grazzi Ġesu. Nirringrazzja l-Mulej ta' din l-opportunità. Nirringrazzja l-Pastor u lilek Marjella, grazzi. Illi bil-grazzja tal-Allah naraw il-Mulej illum x'għandu għal kull wieħed u waħda minna. Jiena nemmen illi il-messaġġ illi ħanisimgħu illum huwa messaġġ fejn il-Knisja kollha għandha bżonnu. Però qabel ma nibda l-messaġġ nixtieq li nitolbu flimkien nitlobkom anke intom stessa biex titolbu ħalli flimkien nirċievu revelazzjoni. Għaliex inutli forsi dak li jkun jgħid sabiħ il-messaġġ ġobni. Imma l-iskop mhux daku. L-iskop huwa li l-messaġġ jgħinna, isaħħaħna, jibnina u noħorġu minna differenti milli aħna dħalna. Dak huwa l-iskop ta' kollox. Għalhekk tajjeb li nitolbu biex nirċievu r-revelazzjoni illi permezz tagħha biss aħna nistgħu niġu trasformati. Għalhekk Mr. Qadis, grazzi. Grazzi Mulej illi inti ħatkellimna l-koll permezz tal-messaġġ li inti stess preparajt il-Knisja. Nitolbok missier sabiex inwasslu eżatt kif tixtiequ inti u la nżid u lanqas innaqqas. U l-iskop ta' dan kollu huwa sabiex tinbena l-Knisja. Grazzi Spiritu Santu illi inti jataw nilqawk minn qalbna. Nitolbok sabiex tieħu over kompletament. Aħna minn għajrek ma nistgħu nagħmlu assolutament xejn. U laqqas kieku nistgħu ma rridux inkunu minn għajrek. Spiritu Santu, Spiritu ta' Ġesu, għandna bżonnok. Għandna bżonnok. Grazzi. Waqt li kont qiegħed bel-qiegħda hemmhekk, il-Mulej fakkarni f'Psalm 16. Psalm 16:11 fejn jgħidlek fil-preżenza tal-Alla hemm il-milja tal-ferħ. In the presence of the Lord is fullness of joy. U meta taħseb fih dan il-messaġġ, din l-iskrittura meta taħseb fiha, malajr nirrealizzaw li kull meta ma nkunux fil-paċi, fl-ispirtu tagħna. Kull meta ma nkunux fil-fullness of joy, fil-ferħ tal-Mulej, ifisser li ma nkunux xedin fil-preżenza tal-Alla. Fil-ktib ta' Ġwanni kapitlu 8 vers 32 Ġesu jgħid jekk tarfu l-verità teħliskom. Kull ħaġa li toppressana, kull ħaġa li hija ta' pis għalina mhijiex ġejja mill-Mulej. Assolutament. Għaliex jekk il-Mulej ħelisna, aħna ta' bil-ħaq jilsa. U l-messaġġ li se nitkellem fuq illum huwa rigward li wieħed jiġi diskoraġġut, discouragement. Illi hija l-akbar arma li Satana juża kontra l-poplu tal-Alla.
li jiddiskoraġġik, li jaqtalek qalbek, li jgħajjik. Fil-ktib tal-Korintin 2, kapitlu 2, vers 11, jgħidilna li Pawlu jkellem il-Knisja tal-Korintin u jgħidilha mhux ħanibdih mill-bidu l-messaġġ, imma jgħidilek biex ma jelibnix ix-xitan għax nafu x'inhuma l-ħsibijiet tiegħu. Bl-Ingliż jgħidlek for we not ignorant of his devices. Il-mezzi tiegħu. Hawnhekk qiegħed jitkellem rigward sabiex jaħfru. Għaliex l-iskop tiegħu huwa li joħloq diviżjoni. Jekk aħna ndumu ma naħfru, jekk aħna ma naħfrux, faċli ix-xitan iġib diviżjoni fil-Knisja, m'iniex ħanitkellem rigward il-maħfra. U tajjeb illi jekk tinnotaw, hawnhekk mhux qed jgħid għaliex jiena naf il-mezzi tax-xitan, aħna nafu. Aħna nafu l-istrateġija tiegħu, l-attakki tiegħu, il-mezzi tiegħu, importanti li nkunu nafuhom. Għaliex Knisja tal-Mulej, rridu niftakru illi dak il-jum illi aħna għedna iva l-Mulej, dħalna f'battalja. Aħna suppost dejjem rebbieħa. Però jekk aħna ma nkunux nafu xi tgħid il-kelma t'Alla, ma nistgħux nirbħu din il-battalja, ma nistax nimmaġinaw illi aħna mmorru fi gwerra, flok battalja waħda, fi gwerra. Sawa? Ħammorru għal-gwerra mingħajr ma nafu kif jaħdem l-avversarju tagħna. Jekk anke ninnotaw, pereżempju, ġlieda boxing, qabel ma jiġġieldu, tgħidx kemm idumu jaraw il-xulxin jiġġieldu biex jaraw fejn id-djufija tiegħu, fejn l-iktar għandu bżonn jattakah, jistudjaw il-xulxin. Aħna importanti bħala Knisja, eżis aħwa li nkunu nafu il-mezzi ta' Satana li jiġi biex jiddiskoraġġina, ikissirna, jaqtanna qalbna. Jekk aħna nkunu nafu xi tgħid il-kelma t'Alla, m'għandux ċans magħna. Fil-ktib ta' Ħosea 4:6 jgħid il-poplu tiegħi jiġġarraf minħabba nuqqas ta' għarfien. L-għarfien tal-kelma t'Alla huwa importanti. Irridu wkoll nkunu nafu illi sa ftit ta' żmien ilu lanqas kellna Bibja. Lanqas kellna il-kelma t'Alla. U mbagħad daħlet il-kelma t'Alla u xorta waħda minn suppost kien imexxina fiha lanqas qatt ma nkoraġġina biex naqraw il-Bibja, biex naraw Alla x'qiegħed jgħid fil-kelma tiegħu. Illum għandna l-privileġġ. Illum għandna l-privileġġ li nistgħu niftħu dan l-imbierek ktieb. Għaliex fih għandek inti l-mezzi li tirbaħ fuq l-attakki tal-għadu tiegħek. Jekk aħna ma nafux tgħid il-kelma, issa nemmen li hawn ħafna naf li jħobbu jistudjaw il-kelma, jħobbu jaqraw il-kelma u tagħmlu sewwa u bqgħu għamluha. Imma jekk aħna ma nafux tgħidin faċli jew ejja ngħid possibbli ix-xitan jitfana taħt saqajh. Infatti anke jekk naraw Ġesu bil-kelma risponda lix-xitan. Bil-kelma. Aħna nixbħu lil Ġesu. U jekk aħna nixbħu lil Ġesu rridu nemitawh f'kollox. Ma rridux nemitawh biss fil-mirakli, fil-fejqan,
Jekk aħna tassaw sirna bħalu, aħna rridu nemetaw anka f'din l-ixju partikolari. Anka f'din il-ħaġa rridu nemetaw. Meta jiġi l-attakk fil-moħħ tiegħek, għaliex ix-xitan fil-moħħ jattakka. Xitan anka meta sab il-Ġesu fid-deżert ma qatx jiġri wara ta' bil-furkettun u jgħidlu għamel hekk u hekk. Il-battalja kienet hawn. U Ġesu rrispondih skont il-kelma. U naraw li minn hemmhekk ħarab u telaq minnu. U hekk jagħmel jekk aħna neqfulu eżis aħwa permezz tal-kelma. Ix-xitan jattakka l-iktar il-dawk li huma fil-bidu tal-Kristjaniżmu tagħhom. Jekk inti persuna li ma tantx ilek illi twilit mill-ġdid dan il-messaġġ huwa għalik. U anke aħna li forsi ilna xi ftit għandna bżonn nisimgħuh ukoll. Għaliex jattakka liż-żgħir? Għaliex jattakka lil dak li għadu baby Christian? Għaliex għadu ma jafsu xtejt il-kelma tal-Alla? Jiena għal żmien fil-bidu tal-Kristjaniżmu tiegħi kien hemm momenti fejn kont diskuraġġut enormi. Għamil żmien anke ngħix taħt kundanna. Għal xiex, għax ma kellix idea sew xtejt il-kelma. Illum inħares lura u niftakar li għalkemm dak iż-żmien kien żminijiet ta' dwejja u bik illum nitħaq. Għaliex illum naf xtejt il-kelma u mhux ħajġi jkundannani l-għadu meta naf x'għamel għalija Kristu llum. Halleluja. Però mbagħad ukoll jista' jkun li issib il dawk in-nies li forsi ftit li xejn xi ftit għażenin biex jistudjaw il-kelma jew jaqraw il-kelma u jattakka lilhom. U anke jekk tkun ilek 10 snin, 15-il sena fil-mulej imwielet mill-ġdid, ma tkunx midħla tal-Iskrittura faċli li tgħaddi minn żmien ta' discouragement ukoll. Faċli. Faċli. Iktar faċli eżis aħwa li aħna niddiskoraġġu ruħna milli ninkoraġġu ruħna. Hemm iktar ċans li wieħed jiġi skoraġġut milli jiġi inkoraġġut. Għaliex għandek il-kuxjenza kontra tiegħek. Għandek ix-xitan kontra tiegħek. Għandek iċ-ċirkostanza ta' madwarek li jien għaddej minnha, s-sitwazzjoni hija kontra tiegħek. U faċli tiddiskoraġġi ruħek. Faċli. Fil-ktieb ta' Ġwanni, l-ewwel Ġwanni, kapitlu 3, jgħidlek u jekk il-kuxjenza tagħna ċċanfarna, Allu akbar mill-kuxjenza tagħna. U jaf kollox. Xi drabi niddiskoraġġu ruħna b'xi ħaġa li aħna stess għamilna. U nitolbu maħfra lill-Alla, imma il-kuxjenza tagħna tibqa' sawatna. U f'dik l-iskrittura qed jgħidilna illi Alla huwa akbar mill-kuxjenza tagħna. U jaf kollox, jaf x'hemm f'qalbek, tinkwitax. Għamilt x'għamilt, once li inti ndimt. Jekk il-kuxjenza tiegħek jekk id-dinja hija kontrik, don't worry. Ftakar Kristu x'għamel għalik fuq is-salib. Semmejtilkom ukoll ix-xitan. Dak nafu li huwa giddieb u misl il-gideb, hekk jgħid Kristu.
Ġesu ħafillek nubietek kollha. Ġesu tak ħajja ġdida, Ġesu birkek, u x-xitan qed jgħidlek, m'intix maħfur. U qed nitkellem hekk waħda mir-raġunijiet ukoll għaliex nitkellem ma' nies fejn iħossuhom diskoraġġuti kontinwament. U ġieli jistaqsuk jgħidulek, forsi għamil xi dnub u ma nafx. Anka kieku taf, once li ndimt il-mulej għax jiftakru dak id-dnub. Għandek il-viżjoni kontra tiegħek dak li inti qed tara ċ-ċirkostanzi ta' quddiemek. Aħna ma ngħixux kif jgħidha, aħna ngħixu bil-fidi mhux bil-viżjoni. Aħna ma rridux noqogħdu fuq dak li qed naraw madwarna li qed jiddiskoraġġina. Aħna rridu nimxu bil-fidi. Il-fidi dwar xtejt il-kelma talla. Il-fidi dwar xtejt il-kelma talla. Aħna fuq dak irridu noqogħdu aħwa. Jekk immorru Efesin, għandek Efesin, per eżempju, kapitlu 1, ftakar, grazzi mulej, kull meta jiġi l-għadu biex jattakkak, ftakar xjejt Efesin kapitlu 1, tisimaw xi ġmiel, inti li inti wilet mill-ġdid, inti li qed tħossok ejjejt, inti li qed tħossok qalbek maqtuwa, inti li qed tħossok imdejja. Ix-xitan qed jgħidlek ieqaf ċedi. Imma l-ara x'qed jgħid hawn. Imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li barikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smawijiet. Kull xorta ta' barka spiritwali. Mela aħna li għadinaw, li aħna wilda mill-ġdid, aħna mberkim kull xorta ta' barka spirituali. Ejt jiena mbierek, kull xorta ta' barka. Ekku x'inhu mal-barkiet illi berikna bihom il-mulej. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja, dik blessing. Ġifri qabel ma kienet il-ħolqien tad-dinja kien ġajafna bisimna lilna. Kien ġajaf illi xi darba ħajkun hemm ibni Ruben. Għadni ma formajtix id-dinja u fadal eluf ta' snin biex jiġi. Imma naf bih. Bħalma jaf bik. Qabel ma ġiet iffurmata d-dinja kien jaf il-pjanijiet li għandu għalik. Kien jaf bik. Waħda mill-barkiet kbar li Alla barikna biha li kien jafna qabel ma waqqaf id-dinja. Biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Dik hija barka oħra. Biex inkunu qaddisa set apart, inkunu separati għal Alla, bla teba, bla tnub, mhux għax kapaċi nagħmlu xi ħaġa aħna, imma permezz tad-demm ta' ibnu Ġesu. Kien ġajaf kollox Alla se jiġri. Kien ġajaf li ħajibgħat il-libnu biex permezz tad-demm tiegħu lilna jnaddafna minn dnubietna. Wow! U x-xitan qed jgħidlek ċedi. Alla ma jridx jaf bik. Dak li għamiltu huwa tant kbir li qas jaħfillek ma jrid. Mhux vera. Hija gidba minn eħl infern. Hija gidba. Id-destinati minn qabel li nkunu għalihu li adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Qabel fit-Testament l-Antik ħadd ma kien jgħid il-Alla missier. Ħadd. Kienu jgħidulu bl-ismijiet tiegħu El Shaddai, Yahweh, Elohim, Immanuel, ħallu ħafna ismijiet. Imma Alla illum adottana biex inkunu wliedu. Aħna llum sirna wliedu. Illum laqqas nindirizzah Yahweh. Laqqas ngħidlu El Shaddai. Mhux ma ngħidx Alla missieri huwa El Shaddai. Jew huwa Yahweh. Minix qed nagħmel xi sagrileġ daqshekk. Però meta nitkellem miegħu, pa ngħidlu. Pa.
Li kieku jiena mmur fuq missier naturali u ngħidlu ton. Ti all right ibni? Jiena wint kollosso? Għaliex qed tissejjaħ li b'ismi. Aħseb wara l-missier tas-sema. Kull meta nitolbu sejjaħlu pa missier. Wara kollox Ġesu stess fit-talba tal-missierna laqalna sejħulu Jahweh. La El Shaddai, la Ġehova. Missierna. Missierna li jinti fis-smawiet. Għax illum sar missierna. Meta inti tajjat il-missierek bismu, kun qed tonqos nagħmel rispett. Għat-tifħir tal-glorja, tal-grazzja tiegħu li bina mlina fil-maħbub tiegħu, il-grazzja. Kieku ma kienitx il-grazzja ġiżaw ħadd minna maw. Kollha on the way għall-infern. Kieku ma kienitx il-grazzja ħenna lina għall-missier, għallinna le inti ma tista' tagħmel xejn biex inti tkun ibni. Jiena ħanagħmel mhux inti. Inti kull ma trid taċċettani. Ħallik fil-libertà wkoll. Mhix għandna nkunu diskoraġġuti aħna f'din il-ħajja bħala Kristjani. Mhix. M'hemmx mhix. Jekk toqgħod taħseb naqra, mhux issa li forsi minn aħna għaddejjem minn xejn. Meta tiġi fil-mument tal-prova, meta tħossok diskoraġġut, ftakar kemm birkek Alla. Amazing. Meta inti tiddiskoraġġi ruħek, id-diskoraġġiment huwa li inti titlef il-konfidenza. Il-moment li titlef il-konfidenza, inti titlef l-entużjażmu. U dak huwa il-pjan tax-xitan illi lilek ineħħilek il-konfidenza u l-entużjażmu illi għandek għal Alla. U hija perikoluża għaliex meta inti tinsab għaddej minn żmien ta' diskoraġġiment, anke jekk titlob la fidi. U ma taqlax. Taqra l-Bibja u ma tirċivix. Revelazzjoni ma jkollokx. Paċi f'qalbek m'hemmx. Għalek jiddiskoraġġik, għalek jaqtalek qalbek. Ifisser li inti tieqaf tittama illi ħatasal. Dak li jrid. Iċċedi. Li inti ċċedi. U sfortunatament ix-xitan għandu ħafna nista li jista' jużhom biex jiddiskoraġġewna. Xi drabi jkunu membri tal-familja tagħna stess. Għaliex sirt Kristjan f'daqqa waħda sirt l-għadu tal-familja. Bilkemm iridu jkellmuk, bilkemm ikomplu miegħek. Kien hemm każijiet fejn anke jgħidulhom jekk ħatibqa' jekk ħanaqtak mill-wirt. Ħatħossok diskoraġġut għal dan? Ta żgur li le, Ġesu qal, jiena ġejt biex nifred il-missier minn mal-iben, il-lom minn mal-bint. Mela hekk Ġesu qal u għaliex qed inħossni diskoraġġut jien. Anzi ifraħ għax qiegħed in the right place. Jgħidulek kliem li jweġġa, li niktuk. U għar minn hekk li xi drabi nkunu aħna stess il-Kristjani li nkunu pupazzi f'idejn id-demonju biex inweġġaw il-xulxin. U dan m'għandux ikun aħwa. Dan m'għandux ikun.
Xi drabi aħna stess ix-xitan juża lilna biex niddiskoraġġu lil xulxin. Aħna bħala ġisem ta' Kristu ma nistgħux insawtu l-ġisimna stess. Jekk jien naqbad mazza u naqbad nagħti fuq saqajja, min ħajbati mhux jien. Aħna l-ġisem ta' Kristu eżis. Għaliex? Għax forsi jiena ma naqbilx ma' dik il-persuna. Allura inti għal ġemp, xi drabi iktar ar milli tgħidilha kelma. Li nitbiet minna, ma rridx fellowship magħha. Lejja dik mhux vera ja tal-mulej. Aħna minn aħna żiż. Il-persuna li ssir taf li aħna din nwarbuha jista' jkun loqda li trabbila f'qalba hija kbira. L-uġieħ li aħna nikkawżaw la jkun kbir. Forsi qed xi ħaġa li ma qbilx miegħi. Allura toħroġ bil-vleġex kontra tiegħi kieku taf x'toqgħod tagħmilli. Ħanitkellem għalija. Għax tispiċċa tmur id-dar waħdek tibda tgħid mulej, imma jiena hemm xi ħaġa ħażina bejni u bejnek. Xi ħsara, tħallix il-min jisraqlek il-ferħ tal-mulej. Il-mulej tagħna l-ferħ f'qalbna. U noqogħdu attenti li ma nkunux aħna stess illi nisirqu dak il-ferħ lil-persuna u nġibuha f'niked kbir, imqarb kelma li tweġġaħħa. U ħanejdilkom eżis. Kull kelma li aħna ngħidu illi ma tibnix imma tbikki illi sawet il-qalb mhijiex mill-mulej. Hija mid-demonju. 100%. Xi drabi aħna stess il-kopji ta' nieħdu for granted il-xulxin li nużaw kliem li ma nqisux is-sensittività tal-persuna. Mhux inbilli ilna ngħixu żmien magħha jista' jkun għadek qassir taf anke jekk 20-30 sena magħha. M'għandux ikun hekk. Ġieli tara pastor jattakkaw il-pastors min-naħa l-oħra jiddiskoraġġu l-xulxin għaxiex. Pupazzi f'idejn id-demonju. Meta jiena ngħid kelma biex inweġġa' lil ħija biex inweġġa' lil loħti, dak mhuwiex mill-mulej. Iftaħ għajnejk u ntebaħ li dak huwa minn Satana. Qed iġelek tkisser il-ġisem tiegħek stess li huwa l-ġisem ta' Kristu. Ftit ta' żmien ilu, mhux ftit ta' żmien ilu, f'daw is-snin li Kristjan, stajt ninnota li waħda mill-iktar affarijiet li attakkani biha għal u nimmaġina lil ħafna minnkom ukoll hija li iġelek taħseb illi Alla huwa arrabjat għalik. Mhux kuntent bik. Iġelek taħseb illi isma' l-mulej qed miegħi. Ġieli nitlob u ma nirċevix. Kif jista' jkun aħna ngħixu ġo familja ma' missier illi nafu li dal-missier kontinwament irrabjat għalina? Kif nistgħu nibnu relazzjoni ma' dan il-missier aħna? Jekk kontinwament naħsbu illi huwa arrabjat magħna, huwa arrabjat għalina. Forsi għax, speċjalment għal-ġodda, forsi l-lum ma qrajtx il-Bibja, qed tħoss li l-mulej sa kisirha miegħek. Jew għax tlabt, u l-lum ma tlabtx, allura tħossok ħażin, u ma affarijiet żgħar. Immeħe fil-bidu tal-Kristjanizmu taf tgħaddi minnhom daw. Fallejt il-komunità, tħossok imtaqqar, tħossok ħażin. Meta tidneb, u da m'hemmx żgħir u kbir issa.
Meta aħna nidimbu, ix-xetan jieħu l-okkażjoni biex isawwatna b'dak li aħna nkunu għamilna. U aħna rridu, jekk ma rridux li ngħaddu mit-toqol anka fil-kuxjenza tagħna, illi immedjatament meta aħna nidimbu niġru lej il-mulej u ngħidulu sorry Lord. Aħfilli. Żbaljajt. Mulej jgħidlek it's okay. Mhux il-mulej biss. Imma anke kun kapaċi, rridu nkunu kapaċi ngħidu lil persuna li weġġajna sorry. Dik hija umiltà. Anke jekk taħseb li hija għandha 50% tort u jien għandi 10%, insa l-50%, ħares li 10% tiegħek, mur u għejdilha sorry. Tagħtix lok il-ladu li jieħu over. Int min int. Il-moment li inti tumilja ruħek, Alla jollik. Tibżax, tistħix, tgħid sorry, jiddispjaċini brother. Inqastek f'dik l-erja. Dak il-klim li għedlek kien żejjed nieħdu lura issa stess. Sorry. Mekk Alla jara l-umiltà tiegħek u nassigurak ma jkollokx 1% discouragement. Meta aħna nagħmlu hekk, int min int. Jista' jkun inti manager, jista' jkun inti supervisor, jekk weġġajt il xi ħadd li huwa taħtek, kun kapaċi jgħidlu sorry. Int min int. Toqgħodx taħseb illi għax ħadejdlu sorry ħajiddominak? Le. Li jiddominak taf meta jiġi? Meta bniedem iġelek tagħmel xi ħaġa li tmur kontra l-prinċipji ta' Alla u tagħmelha. Hemmhekk ikun qed jiddominak. Mhux għax tgħid sorry brother. Weġġajtek inqastek. Dak il-klim li għedlek jiddispjaċini. Tħallix il-min jisraqlek il-ferħ tal-mulej. Li aħna nkunu umli hija parti mill-pakkett tal-Kristjan biex ma ngħidlekx kollox. Jekk aħna lanqas kapaċi ngħidu sorry, dik hija nkunu minfuħin bejna nfusna. Naħsbu li aħna fuq il-persuna. Naħsbu li aħna ħjar mill-persuna. U Alla dak ma jridux. Alla jridek tumilja ruħek għax irid jollik il-fuq. U llum huwa mument li jekk hawn min weġġa' lil xi ħadd kun kapaċi u milja ruħek u għidlu sorry. Jiddispjaċini. Tħallix dak il-jum illi tiġi qoddim il-mulej wara ħares għaddi kollok xi sorpriża ma tkunx qed tistennija għaliex tkun waqgħet fid-dnub tal-gburija. Għax il-bniedem meta tgħidlu sorry tkun qed tkisser dak l-uġieħ li inti tfajt fih. Meta tgħidlu sorry bil-qalb ta' mhux tgħidlu wara sorry jiena pallajt żejjed imment mhux binqas. Tgħidulux dik. Tgħidulux. Tgħid xejn. Għax ma tkun sorry xejn laqas tkun tmort ħlejt il-ħin. Kun kapaċi li ġej li ħadd ieħor jaħseb li rebaħ. No problem. Irbaħt. Okay, ma rridx nitlef il-paċi li għandi mal-mulej. Rid ngħix fil-paċi. Din il-ħajja hija ftit żmien. Aħna dinnaw temporani. Irridu nitilqu minn hawn. L-investiment tagħna mhux hawn irridu nagħmluh. Hawn jibda. Imma n-naħa l-oħra.
U l-mulej ma dejjaqneħx bħala persuni, pero ħafna drabi ndejquh bl-attitudni tagħna. U niktuh. Ġesu kien ħafna omli. Ġesu niżel fl-inqas livell li seta' jinżel. Liben talla jaħsel saqaj l-apostli. Aħna minn aħna biex daqshekk aħna proud maħniex kapaċi bnidewweġġa jnieħu ngħidulu sorry. Rridu noqogħdu ħafna attenti l-ewwel Filippin. Kulħadd jiżbalja. Kulħadd jidneb xi darba jew oħra. Mhux ngħixu fid-dnub ta'. Imma xi drabi kollha kemm aħna niżbaljaw. Għaliex hawnhekk aħna f'din id-dinja għadna fi proċess. Morru Filippin kapitlu 1 vers 6. Simunej. Filippin kapitlu 1 vers 6. Ejja ngħixu da żmien li baqanna fil-paċi mal-mulej. Għad ħossok ikkundannat, diskoraġġut, kun naf ħaġa illi inti tħossok imtaqqa għax inti tkun dnibt. Mhux imtaqqa l-essaġġ tħossok ħażin. Dik hija mill-Ispirtu Santu. Għaliex irid iwaslek għall-indiema. Imma li tkun diskoraġġut dik hija minn Satana. Dik mhijiex mill-Ispirtu Santu. U għedtilkom għax kun għadek fil-bidu, pero ħafna nies jiġrilhom hekk għax tant ikunu ġrow il-qoddim fil-ħajja Kristjana tagħhom. Illi meta jagħmlu xi balbuljata kun kbira d-disfatt tal-jom. Pero Alla kien jaf se tagħmel. U xorta kien għażlek. Taqtax qalbek, tħallix ix-xitan jikdiblek. Isimgħu xi jgħid. Kapitlu 1 vers 6, jiena żgur minn dan, qed jitkellem Pawlu, jiena ċert minn dan li qed ngħid, li dak li bedda din l-opra tajba fikom, qed jitkellem għal Alla l-Missier, se jwassalat minn tagħha. Tafu kemm tfisser din l-iskrittura? B'din l-iskrittura biss tista' tkisser issa stess kull dwejja, kull tieħ il-qalb, kull condemnation, kull discouragement tista' tkissru issa stess. Il-moment li aħna tajna ħajjitna lil Kristu Ġesu, Alla beda x-xogħol tiegħu fina. Il-moment li aħna twilidna mill-ġdid, Alla tajnieh x'jagħmel. Bħal meta ikollok tarbija, jew tadotta tarbija, il-moment li ġiet fil-ħajja tiegħek, lest iruħek għax-xogħol. Ħajkollok tbiddilha, ħajkollok taħsilha, ħajkollok titmaħħa, ħatallima titkellem, ħatibda tallima timxi. L-ebda tarbija qatt ma tkellmet kif twildet. L-ebda tarbija qatt ma telqet timxi mill-ewwel. Hemm proċess. Għalhekk l-Iskrittura tgħid aħna tilajn minn glorja għal glorja. Ġifri aħna dejjem qed insiru nixbħu l-Kristu. Dejjem qed ninbidlu skont ix-xbija ta' Kristu Ġesu u mhux ħaninbidlu to the full qabel ma jidheru. Imma qegħdin fil-proċess. Fil-proċess li ninbidlu. Għalhekk jekk stess tidneb, jekk stess tiżbalja, tarbija meta titlaq timxi tibda taqa' tqum. Tiekol taċċetta l-ikel, momenti ma taċċettax. U Alla jibda jifformak. Mill-moment li inti twilit mill-ġdid jibda jqaċċatlek ħaġa wara ħaġa
ħaġa wara l-oħra u dejjem iwaslek għal perfezzjoni. Bħal meta għandek it-tafal u tibda toħloq xi ħaġa minnu dejjem tqaċċa, dejjem tneħħi u tgħid intilek 20 sena fil-mulej jiena lesta. Għax jekk ilek 60 u 70 qatt mu ħadd lest ħlif dakinhar li jidheru. Għax hekk tgħid Skrittura. Ix-xogħol li Alla beda fina jitrasformana ħajwaslu għat-tmiem tiegħu meta jidher Kristu. Mela allura jekk waqt dan il-proċess ġara xi ħaġa tħossokx ħażin, ftakar li inti qiegħed fi trasformazzjoni, qiegħed tinbidel. Grazzi Mulej. Grazzi Ġesu. Meta ħuk jew oħtok jiddiskoraġġuk, ommok, missierek, meta inti stess tidneb u tagħmel xi ħaġa li verament qed tħossok ħażin. Isimgħu xi jgħid Rumani kapitlu 5 vers 8. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu mitalina. Aħna li konna għadna midinbin. Dan huwa misteru li dal-moħħ ma jistax jifmu. Biex tipprova ix-xommu mhux tifmu. Ara għandek xi ħila toqtol it-tifel tiegħek għal xi ħadd li jobodok. Biex ix-xommu biss. Laqqas għal min uħobbok ma toqtollu liedek. Imma Alla kien lest li jagħmilha. Daqshekk wera l-imħabba tiegħu lejk. Misteru li dan il-moħħ huwa ċkejken biex jifhimha. Meta int kont għadu tiegħu, meta tkun tkellmu ħażin, meta kont toffendih, meta kont tgħix f'adulterju, meta kont tisraq, meta kont qasqas, meta kont tiġġieled, meta kont tagħmel minn kulinkwa tip ta' ħażen. Alla għal kemm inħobbu. Ħanibat libni għalih. Wow! Aħseb war issa mela. Mixiex il-Knisja għandha tkun diskoraġġuta. Liema kelma jista' jgħidilna ħudna oħtna missier nomna l-ħbib tagħna fuq ix-xogħol illi għandha tellifna dan kollu? Xejn. Aħseb fl-Iskrittura kemm aktar u aktar issa illi aħna ġustifikati b'demmu insalvaw permezz tiegħu mill-kollha ta' Alla. Taf kemm mikera l-kollha ta' Alla? Dak il-misteru li għadna kemm semmejna sar biex inti tiskapula dik il-kollha. Li forsi xi drabi neħduha for granted. Mattew kapitlu 11 vers 28 ismawni aħwa. Araw kemmu ħelu Ġesu. Jgħidilna ejja għandi. Intom illi tinsabu mħabtin u mtaqlin. U jiena nserraħkom. Hemmhekk l-ajet jitkellem għal fejqan, l-ajet jitkellem għal breakthrough, mek jgħid jitkellem għad dnub. Aħna li aħna mtaqlin u dak id-dnub qed jgħidilna ejja għandi. U jiena nserħek tipprovax tabbi d-dnub tiegħek. Aħna ma nifilħuħx id-dnub. Tinkwitax għal dak li għamilt fil-passat, ma tiflaħx għalih. Dak Kristu felħu fuq is-salib biss. Aħna dak ma nifilħuħx.
Ġesu għalhekk jgħidilna ejjew għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom għax il-liġi hija toqol. Il-kmandamenti, l-10 kmandamenti huma toqol. U l-bniedem ma jistax iżommhom. Il-moment biex tkun taf inti xinwielet mill-ġdid jew le, li inti għandek il-ħeġġa biex tagħmel is-sewwa u ma tagħmilx il-ħażin, ifisser li inti mwielet mill-ġdid. Kuraġġ aħwa. Il-liġi meta Alla ta' il-liġi lil Mosè kif jgħid fil-ktib tal-Ġeremija u kif jgħid fil-ktib tal-Lut kapitlu 8 vers 10 fejn jgħid u jiena nagħmel patt ieħor magħhom mhux bħal meta għamilt fuq il-montanja Sinaj meta tajthom il-kmandamenti. Ma nagħmel patt ieħor magħhom jitkellem għallum. Unpoġġi l-liġijiet tiegħi f'moħħhom u f'qalbhom niktibhom. Il-kmandamenti kienu fuq żewġ twavel. Illum iż-żewġ twavel huma tal-laħam huwa moħħna u hija qalbna. Poġġija f'moħħna tagħna xewqa illi nżommu il-kmandamenti li nixtiequ li nagħmlu s-sewwa. U tagħna l-abilità biex aħna nkunu nistgħu inwettquhom. Fit-Testament l-Antik kellhom setta regoli l-10 kmandamenti, ġast kmandati żommhom. U la jridu jżommuhom u laqas kienu jżommuhom. Illum hija differenti l-istorja. Illum tagħna xewqa nixtieq inżommhom. Infatti għalhekk inti meta tidneb tħossok ħażin għaġeb. Għax issa tixtieq iżommhom u għandek il-qawwa biex tagħmilha. Għandna l-qawwa llum biex nagħmluha. Illum Kristu l-liġi sħiħa jgħix fina. Illum aħna nġorru l-10 kmandamenti għax nġorru l-Kristu fina. Meta aħna nidimbu aħwa, meta aħna nidimbu u aħna nindmu Ġesu jgħidlek, okej, għaw jiena, żammejthom jiena. Maħfur, les, dan. Għax tinkwieta. Wa? Xieġmin. Illum, aħna rridu niftakru li għanna l-Ispirtu tal-Alla fina. Għanna l-Ispirtu Santu. Għalhekk jgħidilna intom mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn, illum aħna għandna l-Ispirtu ta' Ġesu mingħajru ma nistgħux inkomplu mixjin din it-triq, mingħajru ma nistgħux ngħixu tajbin, mingħajru ma nistgħux naslu għall-indiema, mingħajru ma nistgħux inkunu ferħanin. Illum għandna l-Ispirtu tal-Alla li jagħtina l-qawwa u x-xewqa biex nagħmlu tajjeb. Għalhekk jekk tagħmel il-ħażin. Għalhekk Pawlu jgħid ma nafx jiena nagħmel jiena fil-ktib tar-Romani, qed nipprova nagħmel it-tajjeb imma mhux qed jirnexxieli qed ifeċ quddiem il-ħażin, imma mhux jien dak huwa ġismi. Għalhekk għandna bżonn il-Kristu, għalhekk il-bniedem intom speċjalment il-ġodda għandkom bżonn il-Ġesu, għandkom bżonn li titwildu mill-ġdid. Għax inkella mhux ħajkollok xewqa li inti toġob lil Alla. Meta konna fid-dinja konna nagħmlu ħafna ħażin ma kienx ikollna dispjaċir. Għax l-Ispirtu tal-Alla ma kienx hemm. Illum għandna l-Ispirtu Santu. Il-mument li inti żbaljajt u qed tħossok ħażin, grazzi mulej għax li tiwaslek għall-indiema, imma mhux diskoraġġut. Discouragement is from Satan. Ktib tal-Proverbi jgħidilna il-bnidem ġust jaqa' 7 darbiet imma jerġa' jqum. Intom li xi darba ħallejtu lil mulej, tlaqtu lil mulej u llum erġajtu ġejtu għaw, kieku tafu jaħasra x'għamel il-mulej għalikom. Apprezzaw dak li għamel il-mulej u qis li qatt ma terġgħu toħorġu mit-triq tiegħu.
Għaliex kif tgħid l-Iskrittura, once li darba doqtu lil mulej, doqt il-qawwa tiegħu, esperjenzajtu, u rġajt lura fid-dinja sa xbaqa. Xejn! Xejn li tistenna dak il-jum tal-erda. Però meta tidħol fiha dik l-Iskrittura jgħidlek li issa din id-darba, jekk inti ħaterġa' lura il-mulej għax jagħmel xi ħaġa, mhux għax ħatamilha inti iktar. Mela inti li qiegħtaw illum wara li inti sfortunatament kont tlaqt il-mulej minix qiegħtaw biex nikkondanna anzi grazzi mulej, ħallelujja u nixtieq li tagħtuhom ċabċipa lil dawk li reġgħu ġew fih dan il-mulej. Intom li qegħdinaw li rġajtu lura li l-mulej tafu x'għamel Alla likom? Għal da ma jista' jagħmel xejn iżjed da mitluf. Il-fatt li ċaħadni mitluf imma ħa nagħmel xi ħaġa ma rridux intilef. U ma qagħdx ħares kemm birkek u rġajt mort titmiegħek fit-tajn, le. Erġa' jala u ibni ħanaħslek. Ħanerġa' libsek. Għaliex jien għandi pjan għalik, jien rrid nużak. Taqtax qalbek. U jekk inti nafu li m'għandniex internet bħalissa, imma jekk inti għadha pietada tkun qed tisma' dan il-messaġġ u inti persuna li tlaqt il-mulej imma tħoss li għandek terġa' tiġri lejn il-mulej, titlifx ħin għax jaf ikun tard wisq. Titlifx ħin. M'għandix ċans biex ngħidilkom fuq Kim Baxter dik li fuq Kim Baxter li kienet l-infern għax il-mulej ħataf l-ispirtu ta' Mary Baxter. U tgħidlek li kemm kien hemm nies beda jori għall-mulej kienu jevanġelizzaw, kienu jħobbu l-Alla llum qegħdin jitmieku ġol infern għaliex ċaħdu lill-Alla u ma reġgħux lura għalih. Anyway, xil-ħin qed jafas naslu biex nagħlqu. Grazzi mulej. Romani kapitlu 8 vers 38. Romani kapitlu 8 vers 38 skrittura verament sabiħa. Jgħidilna hekk. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-mewt, l-ħajja u l-anġli u l-qawwiet, l-żmien tissa u l-tal-ġej, l-setat, l-għol, l-font u l-ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret għalina fi Kristu Ġesu. Xejn u ħadd ma jista' jifridna mill-imħabba tal-Alla. Il-moment li aħna tajna ħajjitna lill-Alla, aħna ġejna siġillati ma' Alla u rridu nkunu aħna biss illi ninqataw minnu li Alla ħares qattu jalla dan ma jsir qattu fuq ħadd. Ħadd la taħbit, la tajjil li jajruk, la loġieħ li n-nies jgħaddulek, ħadd ma ħajjifirdek mill-imħabba tal-Alla. La min jipprova jiddiskoraġġik, la min jipprova jabbandonak, la min ma jridx jaf bik, ħadd ma ħajfirdek mill-imħabba ta' Alla. U dimenti li dak li qed tagħmel huwa sewwa anke jekk id-dinja tqum kontra tiegħek, l-aqwa li Alla huwa favur tiegħek. Halleluja. Il-Knisja tal-Korentin kienet l-ar knisja li qatt teżistiet. L-ar knisja kienet. Daw kienu nies li firdiet galor kien hemm fil-Knisja. Dak jgħid jiena ta' Pawlu, l-oħor jgħid ta' Apollo, l-oħor jgħid ta' Kristu. Għall-ikla ta' bejniethom, iġibu li għalihom, ma jimpurtomx minn dawk illi ma kellhomx biex jieklu jixxalaw. Kien hemm bniedem illi kien jgħix fiż-żina mal-mara ta' missieru u kienu jħalluh qisu ma ġara xejn fil-Knisja, immaġinaw xi Knisja din. Fil-li qed tippretka fil-li jqumu jgħidu bl-ilsna, geġwiġija sħiħa. Però taf xejdilhom, kapitlu 9 Pawlu, iġru. Ħalli tieħdu l-premju. Min jiġri jieħu l-premju. Ma tafux illi jekk tiġru tieħdu l-premju, mela jiġru ħalli tieħduh. Ma qallhomx intom l-Knisja m'hemmx tama likom ċaw baj.
Jekk inti tħossok wieħed mill-lar, jekk inti tħossok miżerabbli, jekk inti tħossok li m'intix tajjeb mal-mulej, nassigurak li m'intix bħal Knisja tal-Korintin. Fej Pawlu jinkoraġġihom u jgħidilhom iġru ħad jieħdu l-premju, wieħed jieħdu l-premju. U dan huwa l-misteru. Illi jekk niġru aħna kollha nieħduh il-premju, għax aħna ġisem wieħed, il-ġisem ta' Kristu. U jekk niġru aħna nieħdu dan il-premju, għalhekk ma naqtawx qalbna. Ġara x'ġara, għamilna x'għamilna, ejja niġru l-qoddim, insommu għajnejna fuq Kristu, u fuq Kristu biss, u nwarbu kull kundanna minn fuqna, nwarbu kull discouragement minn fuqna, għaliex dak li Alla melfin huwa kbir. Halleluja, grazzi mulej. Gloria lilek mulej. Ħanalaq din l-istruttura. Anzi l-aħħar tnej. Għalhekk għandkom għax nibirhom qar jekk issa ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna underline, ħafna provi. Kemm ħajkonna provi li jaqtawna qalbna jippruvaw, imma tgħidlek ifraħ. Mhux titnikket ifraħ. Ifraħ! Għaliex hawnhekk aħna orba. Jum bla waqt ħanħallu din id-dinja warajna u fejn ħammorru la ħajkun hemm iżjed min jiddiskoraġġina, la ħajkun hemm iżjed min iweġġana, la ħajkun iżjed batija, la ħajkun hemm iżjed ġuħ, la faqar xejn. U għall-eternità ta' mhux għal-jumej. Għal dejjem, għal mulej. Romani kapitlu 8 vers 1, għalhekk issa m'hemm ebda kundanna għal dawk li jgħixu fl-għaqda ma' Kristu. Halleluja, grazzi mulej. Ejja nqumu bil-wief aħwa. Grazzi Ġesu. Ħa nirringrazzjaw lil mulej. Jekk inti ġejt għall-ewwel darba hawnhekk u tixtieq li tagħti ħajtek il-mulej, timmissjax dan il-mument. Għaliex inti qiegħed jew qiegħda u mhux kombinazzjoni. Inti qiegħed huwa pjan mill-mulej, il-mulej iridek għalih. Illum nitolbok illi toħroġ hawn barra, ħatamel l-istqarrija tal-fidi tiegħek, ħatagħti ħajtek il-mulej u ismek jiġi miktub fil-ktieb tal-ħajja. Jekk inti tmut il-lejla u ma tafx fejn inti sejjer u nafu li mingħajr Kristu tmur l-infern żgur, iġri law barra issa stess ħalli nitolbu miegħek. Tħallix għal-għada. U jekk hawn min ukoll li għandu bżonn it-talb, forsi għal-fejqan, forsi għal-talb għal xi affarijiet oħra ħroġ barra wkoll ħalli nitolbu miegħek ukoll. Tgħodux tiddejqu u ħorġu. Intom il-ġodda, nitlobkom ejjew ħan nintaqgħu magħkom. Grazzi mulej, glorja l-Ġesu. Ejjew aħwa ħalli nintaqgħu magħkom, tistħux, tiddejqux. Il-mulej mu ħajċanfar il-ħadd. Grazzi glorja l-mulej. Jekk inti tixtieq int fejn int tgħid it-talba tas-salvazzjoni, ejt miegħi issa stess, ejda minn qalbek mhux ġast kliem. Imma ejda minn qalbek. Ejdlu Mr. Qaddis. Ejdlu Mr. Qaddis, jiena nirringrazzjak ta' ibnek l-Aziz Ġesu. Grazzi li tajtni din l-opportunità llum li niġi nintaqa' miegħek mulej. Jiena bniedem jien persuna midimba u għandi bżonnok biex tkun is-salvatur tiegħi. Ġesu nitolbok għatini l-grazzja li nindem minn dnubieti kollha. U nitolbok taħfilli
Aħfilli serraħni mulejtini il-mistriħ tijak. Salvani Ġesu. Tħallinix nintelef. Ejdilu minn qalbek tħallinix nintelef. Salvani Ġesu ejja fħajti kun is-situ salvatur tijaj. Jina nemmen fik Ġesu li inti mitt għalija. Fuq is-salib u rġajt qomt wara 3 ijiem. Ibat fija l-Spiritu Santu, halleluja. Thank you Lord Jesus. Holy Spirit ejdlu, Spiritu Santu ejja u imlini bil-qawwa u bil-prezenza tijak. U trasformani kompletament. Għamilni nixbaħ il-Ġesu f'kollox. Millum il-qoddim u lejna ritnejx għalik. Jak vera temmina din jdilu bil-qalb jidlu mulej jina ritnejx għalik. Memżon inti ġdijt anke jek inti qadim u jilekaw u forsi tħoss li għandek taħdem mal mulej jidlu jina ritnejx għalik mulej irridek tużani, irrid inkun qodda fidejk. Biex tużani mulej fil-qawwa ta' dlamijiet sabiex inġib id-dawl tijak mulej. Inti jett li mulej li inti għandek pjana lija. Għalek jina irrit naħdem miegħek mulej. Min qalbi nirringrazzjak missier. Nirringrazzjak Ġesu. U nirringrazzjak Spiritu Santu. Grazzi u glorja lilek mulej. Grazzi Ġesu.